Il-Kunsill Malti għall-Arti nieda skema ta' appoġġ speċjali bħala parti minn investiment dirett ta' 6 miljun euro fis-setturi kulturali u kreattivi lokali. Din l-iskema tifforma parti mill-investiment speċjali addizzjonali ta' miljun euro mħabbar mill-Gvern Malti matul l-aħħar Budget biex ikompli jsaħħaħ l-irkupru b'saħħtu tas-setturi fil-waqt li jżommu mal-miżuri tal-mitigazzjoni meħtieġa. Il-Ministru għall-Kultura José Herrera spjega li din l-iskema hija mirata biex issaħħaħ is-settur kulturali wara l-isfidi preżentati mill-imxija. L-iskema ta' appoġġ għall-programmi li tifforma parti mill-iskemi Restart tal-Kunsill Malti għall-Arti. Fil-ġimgħat li ġejjin, u xhur li ġejjin sannew minn għandna bħala Ministeru bħala Kunsill tal-Arti ħemel ta' skemi waħda wara l-oħra. Dawn l-iskemi huma indirizzati sabiex nifinanzjaw u nissussidjaw mod dirett il-kreattività f'pajjiżna u wessajnihom ħafna l-iskemi. Id-diretturi tal-fondi u l-istrateġija Marjan Kawki ħeġġet lil dawk interessati sabiex japplikaw għal dawn l-iskemi li se jkomplu jħorġu fil-ġimgħat li ġejjin. Hemm 3 sejħiet, hemm sejħa f'Marzu, sejħa f'Ġunju u oħra f'Ottubru, għalhekk wieħed meta japplika u mbagħad forsi jingħata tal-fondi wkoll ma jkunx hemm il-programm l-għada jew l-attività l-għada, iżda irid ikun hemm żmien ta' pjanar, immaniġġjar u koordinament propju biex jittellaw l-attivitajiet jew festival jew eżibizzjoni. Jiġifieri hemm diversi forom u ġeneri li jistgħu jittellaw propju b'dan il-1.3 miljun. L-iskema ta' appoġġ għall-programmi hija miftuħa għall-operaturi kulturali u kreattivi kollha, minn individwi għal kumpaniji u organizzazzjonijiet volontarji. Għal aktar informazzjoni il-pubbliku jista' jżur artcouncil.mt, iċempel fuq it-telefon 2334 7230 jew jibgħat email lil fundinfo@artcouncil.mt.